B'investiment ta' €123,000 din is-sena d-Dipartiment tal-Edukazzjoni xtara 76 3D printer li tqasmu fl-iskejjel tal-Istat. Dawn tħallsu mill-fondi Ewropej bħala parti mill-proġett tal-Learning Outcomes. 3D printers huma makkinarju modern li tipprovdilu materjal, f'dan il-każ plastik, flimkien ma' mudell dettaljat ta' dak li tixtieq tipproduċi u t-3D printer tistampaha għalik. Dan billi tħoll il-plastik u saf bi preċiżjoni kbira il-modell jiġi stampat. Din it-teknoloġija fl-iskejjel tagħna bħalissa tintuża fil-klassijiet tad-diżinn u t-teknoloġija u tal-computing, fejn l-istudenti jitalmu kif jużaw dan l-apparat b'mod li jaqdi l-bżonnijiet tagħhom kemm dawk prattiċi biex isolvu problemi li jaffaċċjaw kif ukoll dawk kreattivi li fihom joħolqu xi ħaġa innovattiva. Pereżempju, fit-tagħlim tar-robotika jiġu stampati partijiet li ma nsibux bħalhom li jaqblu mal-mudelli li hemm u li b'hekk dawn il-mudelli jingħataw ħajja jew użu mill-ġdid. Għal dan il-għan l-għalliema kollha involuti għaddew u b'dedikazzjoni kbira għadhom għaddejjin minn taħriġ biex qabel kollox huma stess ikunu preparati għal din it-teknoloġija. Biex b'hekk ikunu jistgħu jaħdmu fuq is-sillabu u jipprovdu lezzjonijiet ta' kwalità lill-istudenti. Malta fil-fatt hija minn ta' quddiem, minn tal-ewwel jekk mhux l-ewwel nett li qasmet din it-teknoloġija fl-iskejjel sekondarji tal-Istat. Kif jixhdu l-istudenti nnifieshom din l-għodda qed tiftaħ numru ta' opportunitajiet fis-sistema edukattiva tagħna u lill-istudenti. Studenti li bl-użu ta' din it-teknoloġija moderna qed jitalmu l-ħiliet tad-dinja tal-lum u ta' għada u b'hekk itejbu l-impjegabilità tagħhom. Studenti li b'din it-teknoloġija jistgħu mhux biss joħolmu bi proġetti li jistgħu joħolqu imma jiddiżinjawhom u jarawhom jieħdu l-forma quddiem għajnejhom.